Mil-bidu ta' din is-sena, Malta ma kellix żieda fil-prezz tal-fuel. Dan ir-riżulta minn statistika mħejjija mill-Kummissjoni Ewropea li turi kif mil-bidu ta' amministrazzjoni Laburista lura fl-2013 il-prezz tal-petrol naqas b'10 fil-mija, fil-waqt li d-diesel naqas b'12 fil-mija. Dan fl-istess waqt li f'pajjiżi Ewropej il-prezz tal-petrol u d-diesel naqas b'5 fil-mija u 2 fil-mija rispettivament. Differenza għal dak li qed jagħmel gvern Laburista, Amministrazzjoni Nazzjonalista kienet qollit il-prezz tal-petrol b'36 fil-mija u l-prezz tad-diesel b'35 fil-mija. Meta fl-Unjoni Ewropea ż-żieda kienet biss ta' 21% fil-petrol u 17% fil-diesel. L-istatistika wriet li din is-sena Malta mhux talli ma kellix żitiet, iżda mill-bidu tas-sena l-hawn il-petrol raħas bi 15 ċenteżmu u d-diesel raħas bi 17 ċenteżmu. Ross li qiegħda tgawdi minnu l-familja Maltija. Dan hekk kif li kieku kellu jola l-prezz tal-fuel bħalma ġara f'pajjiżi oħra Ewropej, kien ikollha tonn fuq 3 euro aktar fil-ġimgħa ma' dak li diġà qiegħda tħallas. Il-prezzijiet li ħalsu l-Maltin illum huma irħos minn dawk li qed iħallsu preżentament 362 miljun Ewropej għal fuel. Għal daqstant, il-ħidma ta' gvern Laburista favur l-istabilità kompli tħalli r-riżultati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.